Fis-sajf normalment ikun hemm madwar 35 donazzjoni ta' demm kuljum. Iżda wara sejħa urġenti li saret nhar l-erba', il-medja tela ta' 350 fosthom 80 donatur ġdid. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern żar iċ-ċentru tal-Oti tad-Demm f'Gwardamanġa fejn iltaqa' ma' bosta persuni li wieġbu għal din is-sejħa. Li naħseb xi 25 sena nagħti. Li tagħti id-demm għalfejn l-uniku ħaġa l-bniedem li jista' jagħmilha ħafifa li tista' tgħin il-ħaddieħor. Inni nagħti minn meta kelli 18 sena, ġifri ħana naqa' 10 snin, issa nipprova nagħti fuq bażi regolari. Nagħti għax hawn il-bżonn, innu bżonn inti u għada jista' jkun ikolli bżonn jiena. F'pajjiża jintużaw madwar 50 borza demm kuljum li jammontaw għal aktar minn 17,000 fis-sena. Il-ħtieġa donaturi hija rikorrenti b'mod speċjali fis-sajf meta donazzjonijiet għandhom tendenza li jonqsu. Is-Segretarju Parlamentari ringrazzja lill-istaff tal-Malta Blood Transfusion Service għall-isforz tagħhom biex id-donazzjonijiet fl-aħħar jiem żdiedu b'10 darbiet. Apart id-demm wieħed jista' jagħti l-pjastrini b'mod dirett fi proċess itwal li jieħu madwar siegħa. Dawn huma ċelloli żgħar ħafna tal-lewn safrani li jgħinu lid-demm jaqgħad u li jingħataw f'każi fejn jkun hemm telf kbir ta' demm fost oħrajn. Id-donaturi tal-pjastrini huma ferm limitati u għal daqstant donatur li insertajna fiċ-ċentru appella l min jista' biex jagħmel bħalu. Huwa ħaġa sabiħa li tagħmel li kien tħossok b'saħħtek u tajjeb u se tagħti id-demm u platelets speċjalment. Inħoss li għandek tagħti ġifieri feeling li differenti ġifieri feeling ta' sodisfazzjoni tgħin xi ħadd ieħor li salva ħajja bażikament.